25 ta' frar, Beata Adeodata Pisani, verġni u reliġjuża, għexet bejn l-1806 u l-1855. Twildet Napli fid-29 ta' Diċembru u ngħatat l-isem ta' Marija Teresa. Missiera kien mogħti għax-xorb u l-ġenituri tagħha kellhom jinfirdu meta l-Beata kienet tarbija u hi trabbiet minnhom missiera. Iżda din mietet meta l-Beata kellha 10 snin. Hi ntbagħtet f'kulleġġ tal-bniet f'Napli sakemm għalqet 17-il sena. Sentejn wara ġiet Malta għal kollox flimkien ma' omma u marru joqogħdu r-Rabat. Omma kemm il-darba ippruvat issibilha arus biex tiżżewweġ, iżda Marija Teresa qatt ma riedet. Ma' missiera iltaqat bosta drabi u dejjem ġabitlu rispett. Ħafna kienu jammiraw il-ħajja eżemplari tagħha u ċerta qdusija diġà kienet bdiet tidher fiha. Marija Teresa kienet issib l-għaxqa tagħha titloq fil-Knisja ta' San Mark li l-Agostinjani għandhom fir-Rabat. Kien propju f'din il-Knisja quddiem il-ġbija tal-Madonna tal-Pariri Tajjeb li ħasset is-sejħa li tidħol soru. Marija Teresa daħlet fil-Monasteru ta' San Pietru fl-Imdina nhar il-festa tal-Madonna tal-Karmnu fl-1828 meta kellha 22 sena. Hawn ingħatat l-isem ta' Marija Adeodata u fit-8 ta' Marzu tas-sena 1830 hija għamlet il-professjoni reliġjuża solenni. Fis-sena 1851 intgħażlet bħala badessa u fi żmienha mexxiet riforma fil-ħajja komunitarja b'ħarsien aktar bir-reqqa tar-regola. Dak li setet tiddisponi minnu qasmitu lill-foqra li kienu jħabbtu il-bieb tal-monasteru. Il-Beata baqgħet imsemmija għall-ispirtu ta' talb u sagrifiċċju. Hija mietet fil-25 ta' frar tal-1855 fl-għomor ta' 49 sena. Hija ġiet ibbeatifikata nhar id-9 ta' Mejju tas-sena 2001 mill-Qaddis Papa Giovanni Paolo II flimkien ma' Dun George Breka u l-kleriku Nazju Falzon. Suor Marija Adeodata Pisani għaddiet il-biċċa l-kbira ta' ħajjita bħala xbija mill-aqwa ta' konsagrazzjoni reliġjuża benedittina fil-Monasteru ta' San Pietru. It-talb, l-ubbidjenza, is-servizz lejn ħuta s-sorijiet u l-maturità fil-qadi tad-dmirijiet tagħha dawn kienu jiffurmaw il-ħajja qaddisa u fiskiet ta' Marija Adeodata. Moħbija fil-qalba tal-Knisja għadet f'riġlejn il-mulej tisma' it-talim tiegħu fil-waqt li daqet dak li jibqa' għal dejjem. Bit-talb, bix-xogħol u bl-imħabba saret nixxija ta' dak il-frott spiritwali u missjonarju li mingħajru il-Knisja ma tistax tippriedka l-Vanġelu ta' Kristu għax il-missjoni u l-kontemplazzjoni ma jgħaddux mingħajr xulxin. Il-Qaddis Papa Giovanni Paolo II jgħid hekk dwarha: l-eżempju qaddis ta' Suor Adeodata żgur għen biex iġib il-qudiem it-tiġdid tal-ħajja reliġjuża tal-monasteru tagħha. Nixtieq nirrikmanda għall-interċessjoni tagħha intenzjoni speċjali tiegħi. Dan l-aħħar sar ħafna biex il-ħajja reliġjuża tadatta ruħha għaċ-ċirkustanzi li qed jinbidlu fil-ħajja tal-lum u s-siwi ta' dan jidher fil-ħajjiet ta' ħafna nisa u rġiel reliġjużi. Iżda hemm bżonn tiġdid tal-apprezzament tar-raġunajiet teoloġiċi profondi għal din il-forma speċjali ta' konsagrazzjoni.
Għadna qed nistennew il-frott sħiħ tat-talim tal-Konċilju Vatikan it-tieni fuq il-valur trascendentali ta' dik l-imħabba speċjali ta' Alla u tal-oħrajn li twassal għal ħajja tal-voti, tal-faqar, kastità u obbedjenza. Nirrikmanda lill-irġiel u lin-nisa ta' ħajja konsagrata l-eżempju ta' maturità u ta' responsabbiltà personali li kienu jidhru b'mod tant sabiħ fil-ħajja tal-Beata Adeodata. U dan li ġej huwa diskors mill-omilija tal-Isqof Charles Scicluna li jagħmel fil-25 ta' Frar tas-sena 2015. Illum niftakru fil-Beata Adeodata Pisani li bħallum niċċelebraw it-tifkira liturġika tagħha, imma din l-imbirka soru tal-klawsura tal-Monasteru ta' San Pietru l-Imdina ħafna drabi peress li tiġi iċċelebrata fir-Randan ninsewa. Adeodata Pisani għexet fil-kunvent tal-klawsura l-Imdina b'ħassorijiet li kienu jitolbu f'din il-kappella bijiet ta' snin ilu. Ingħatat kollha kemm hi għall-Ministeru tat-Talb u tal-Penitenza u sabet it-triq tal-imħabba sabiħa. Aħna maħniex fil-klawsura qegħdin fid-dinja, aħna wkoll ridu nsibu it-triq tal-imħabba sabiħa billi nagħtu ħajjitna skont l-istat tagħna. Minu miżżewweġ jagħti ħajtu fl-imħabba skont l-istat ta' miżżewweġ u jitlob għal grazzja tal-fedeltà. Minu armel jgħix il-vokazzjoni tiegħu kulħtant ta' solitudni billi jfittex li fil-Knisja ikun preżenza ta' erf, ta' għaqal u ta' tama, mhux jingħalaq waħdu. Minu żagħżugħ igawli l-ħajja mingħajr ma jitkisser jew ikisser lil ħaddieħor, imma jitlob li jkollu vokazzjoni li tkun ta' ġid għal kulħadd, inkluż għalih innifsu. Minu saċerdot u minu isqof iqis l-imħabba tiegħu jgħixha biex jagħti ħajtu għal merħla. U hekk nitolbu lill-Beata Adeodata Pisani biex titlob għalina ħalli nħarsu lejn il-ħniena ta' Alla u nagħmlu kuraġġ. Talba. O Alla, għajn ta' kull ġid, inroddulek ħaj li fil-Beata Marija Adeodata tajtna mudell ta' ħajja qaddisa, mimlija bimħabtek għaddiet ħajjita fit-talb, fiċ-ċaħda tagħha nnifisha u fil-ħarsien tar-regola ta' San Benedittu fis-skiet tal-Monasteru. Għamel mulej li kif ħajjita il-Beata Marija Adeodata għenet tant lill-oħrajn hekk issa bl-interċessjoni tagħha tgħinna ngħixu ħajja qaddisa mibnija fuq it-talb l-imħabba tal-proxmu u twettiq tar-rieda tiegħek hekk kif għexet hi għall-imħabba tiegħek u ta' Omna il-Verġni Marija. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.